Is-sospensjoni taż-żona Schengen se tibqa' fis-seħħ anke wara li jispiċċa iċ-CHOGM f'pajjiżna, sakemm ikun iċċarat mod aħjar ta' kif din tista' taħdem. Saħaq dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt is-sessjoni ta' konsultazzjoni pubblika Gvern li Jisma fit-tweġiba għall-mistoqsijiet tal-pubbliku dwar is-sigurta tal-pajjiż. ċirkustanzi eċċezzjonali li hawn bħalissa, fiċ-ċirkustanzi li ħafna pajjiżi għamlu dan il-mod u jien minix ħankun moħħi mistrieħ li żammejna lill-mistidnin tagħna safe, lir-Reġina safe, lill-kapijiet ta' stat safe hawnhekk. Irid inżomm il-Maltin u l-Għawdxin safe il-ħin kollu. Din is-sospensjoni s'issa waslet biex jinqabdu numru ta' persuni li ppruvaw jidħlu f'pajjiżna b'dokumenti folots li qabel ma kinux jiġu spezzjonati mill-awtoritajiet minħabba l-libertà li ġib magħha iż-żona Schengen. Dan wassal ukoll biex jinqabdu grupp ta' barranin li kienu jorganizzaw dan l-ivvjaġġar illegali. Il-Prim Ministru sostna li filwaqt li l-prinċipju Ewropew tal-libertà tal-moviment għandu jinżamm, ir-regoli ta' kif jitħaddem għandhom ikunu riveduti biex rackets bħal dawk li nqabdu fl-aħħar jiem ma jibqgħux ikunu profittabbli. Joseph Muscat ċerta lil kulħadd li m'hemm l-ebda lok ta' biża' f'pajjiżna iżda fisser kif dan m'għandux joħloq sens fals ta' sigurtà. Sal-lum m'hemm l-ebda tip ta' ħiel ta' periklu. L-aħjar ħaġa li rridu nagħmlu huwa li nkomplu bil-ħajja tagħna ta' kuljum fil-waqt li nkunu viġilanti. Viġilanti li naraw l-affarijiet kif għandhom jisiru mingħajr ma naqraw f'paranoja. Il-Prim Ministru tenna li jekk ikun hemm liċken teddida fuq is-sigurtà ta' pajjiżna jittieħdu il-passi neċessarji. Anke jekk dan jaf ifisser li jitħassar iċ-CHOGM. Iżda fisser li din għandha tkun deċiżjoni kawta ħafna sabiex ma tinħoloqx biża' anke fost dawk li biħsiebhom iżuru pajjiżna. Jekk ikun hemm liċken ħiel ta' teddida li tipperikola l-pajjiż lill-familji tagħna, jien l-ewwel wieħed li ngħid skużawna imma aħna mhux ħanieħdu riski. Mhux problema dik nerfa'ha jien kif nerfa' d-deċiżjonijiet kollha li jieħdu aħna bħala gvern.